F'partita li offrit 7 gols Tarxien Rainbows kisbu 3 punti importanti li jistgħu jiswew mitqlu deb fl-aħħar tal-staġun f'konfront dirett lejn in-naħa t'isfel tal-klassifika dan wara li jelbu lil-Lija Athletic biskor ta' 5-2. Ir-Rainbows marru minn fuq fis-36 minuta meta Ricardo Silva Faraj sapruħu f'pożizzjoni tajba fil-kaxxa u kif għamel aktar drabi milli le dan l-istaġun tefa' l-ballun fix-xibka. Il-Lions irrispondew b'gowl 2 minuti wara permezz ta' Daniel Matteo Bustos li minn pożizzjoni angolata fil-kaxxa żgħira irnexxielu jitfa' l-ballun wara kassar. It-tim ta' Jose Borch reġa' mar minn fuq fil-41 minuta b'gowl ta' klassi minn Wellington de Oliveira Vieira li qabad lil nieħ barra minn postu bi bravura personali qabbes dritt tal-ġewwa. Sekondi minn tmiem l-ewwel taqsima de Oliveira Vieira għamilhom 2 personali u 3 tal-Tarxien meta spara ġmil ta' xut minn pożizzjoni kemm xejn angolata fir-rokna tax-xibka. Naxxar żgur li fetħu t-tieni taqsima eżatt kif xtaq il-coach Oliver Spiteri kif wara free kick tas-solitu Bustos Baker għamel dak li ma xtaqx u bir-ras tefa' l-ballun fix-xibka tiegħu stess. Tarxien reġgħu kienu kuraġġużi għal darb'oħra f'din il-partita, reġgħu rrispondew immedjatament din id-darba b'gowl ieħor meta Daryl Aġus sefer għal penalty fil-50 minuta meta l-ballun der jaħbad ma' dejn difensur ta' Naxxar u mill-11 metru din id-darba kien imiss lil Samba Tunkara li jniżżel ismu fost l-iscorers kif tefa' il-ballun fis-saqaf tax-xibka. Il-festa ta' gows kompletu 3 minuti mit-tmiem din id-darba wara li reġa' jeleb il-nasba tal-offside il-plejer tal-partita Ricardo Farija xeħed ġewwa fost lajta għal offside tan-Naxxarin għal skor finali ta' 5-2.